David kellu l-statura perfetta għal goalkeeper. Ġili toħroġ fit-tani skor naħna konna daqxej osra pala skwadra. Toħroġ fit-tani l-tara t-telab ma' Norway u ma' Sweden kolla 6 foot and over. But tala David tana daqxej kuraċ specialment fil-kaxxa minn il-dom. Għazma tala ħireġ, jiddeja xila u kollum kien kien. Tala kien jgħamil jiddeja ħek u etnajlja, kien l-asta ma' maċtara. Forsi l-uniku difed zaħit li għu, zaħit, għaftida xħafna l-uniku kipest għali batu fil-bax. Pero David kien ħafif jinżel malajra l-ballum. Pero hemm kien iċċansi t-iskurjar, t-iskurjar naqaf il-bax. Peress li kien twil ħafna, David kien isib problema biex joqgħod fis-sodda. Saqajħ kienu joħorġu jispiċċaw joħorġu mis-sodda. Ġifieri saqajħ barra mis-sodda rasu tmiss il-ħedbu ta' warajh. Gentle Giants kien ngħidulu aħna David, Gentle Giant. Iżda dan il-ġgant twajjeb ta' 39 sena. Jimrat serjament. Waqt li kien għaxxol David Cluett, uħossu ġieħ kbir frasu. Saq minn Marsa Skala niftakar sa l-isbar. U ħasbu it-tobba hemmhekk imma kellu xejn. Ma tant kienet serja, tifhem, imbagħad ndunaw imma kien iġġorġeħ ta' ras. Mit-testijiet li jsirulu, jinstab li David inħakem minn tumur frasu. Kont kellimtu forsi ġimgħa qabel. U ma kintx hemm xejn. David kellu jitla l-operazzjoni fl-Ingilterra. Imma din l-operazzjoni ma tirnexxix. U David jerġa' lura Malta. Minkejja kollox David jagħmel kuraġġ. Kif kien jaġixxi, kien ta' eżempju għal min kellu jgħaddi minn jew min għandu jgħaddi minn dik it-triq. Meta konna mmunaw kien hu determinazzjoni qawwija ġifieri. Għadjem kien jibqa' pozittiv. Fuq il-mewt qatt ma kellimna ħna. Qas ħasibha naħseb jiena, mhux li tkellimna, qas ħasibha. Kien jaqbad is-salib li kellu mdandelmogu, kien jgħid li daqa tisalvani, għad tisalvani, kull kien ngħidlu mela le ħares bu. Aċċettaw illi kien stat ta' fatt illi kien hemm tbatija fiha u kienet ċirkostanza illi kellu jaċċetta. Waqt li ġieħu terapija kontra l-marda, David dejjem kien iżomm f'moħħu l-erba' titfal tiegħu. Kif inhuma kellimtom, all right, dejjem fuq. Dik kienet poġġi l-bissima fuq fuqhom, David, it-tfal. Wara l-ewwel operazzjoni, David jerġa' jitla l-Ingilterra għat-tieni operazzjoni. L-operazzjoni fuq David deret li nnexxiet. Għax wara fuq tiegħi tawes, kien diġà qed iqum fuq saqajħ mis-sodda. Ma sfurat annatament wara seba' tiegħi. Ma komplix. Is-sena 2005. Is-sena tal-mewt tal-Papa Ġwanni Pawlu t-tieni. Bħal David Cluett. Dak ukoll kien goalkeeper, ma dak ukoll kellu jdeh kbar. F'dik l-istess sena, Malta titlef lil David Cluett. Għat għandu biss 39 sena. David Cluett imut fi 17 ta' Lulju. Fi sbtar fl-Ingilterra. Il-bambin rrit illi kellu jinġabar feta żgħira. Dak kienar Martin u Sue kienu msifrin. Ma tiftaħa konna tinsuqu lejn Leopold biex niġru l ċempju kujin għalli mit. Xed niftakar ċer. Il-fanal kien għed kibir. Bakkjata għajn, u naħseb dikinar vera, vera, ura, kem kien maħbub David minn kulħadd. David ċorta jkompli jgħix, fħadd ieħor. L-organi tiegħu jingħataw lil tliet persuni. Fuq 24 siegħa, dawk it-tliet ta' minnis kienu qed jgħixu ħajja aħjar. David Cluett, il-missier li ħalla warajh erba' titfal. At least I have memories. Some people don't have memories at all, you know what I mean? So I think I am at least a bit lucky. When I tell them my name, Emma Cluett, they say, "You're related to David Cluett, really?" I'm like, "Of course, he's my father." They say he was such a great goalkeeper. David Cluett, ħalla l-ingwanti li t-tifel ta' Carlos, biex il-qoddim ikompli fej ħallaw. David Cluett. Is-slimista tal-Floriana, il-gwardjan tal-lasta Maltija
il-ġgan titwajjeb, l-ħallina kmini. Mitflaħjarti għaluxa. Nimisjaħ, nimisjaħ, il-futbol nati jimisja David Cluett. David ħalla toqba kbira fil-futbol tagħna, fina stess il-pjes li konna miegħu. Ħabib li jgħinek minn qalbu. U tagħmel nixtieq ningrazjah. Kien onor kbira li hija nilab miegħu. Onor kbira li hija li kont nafu u li kont naħdu bejn. Qatt ma kien David Cluett the star, kien David Cluett the man. Jekk ikollok bżonn dejjem ta' flasib. Jibqa' jgħix miegħek dejjem. Għax-xertu ħbieb bħal dawk. Ma stibhomx kollok kien. Mhux bħalhom.